It-tfaddil individwali li hawn fil-pajjiż jista' jikkontribwixxi biex jitħaffef il-proċess sabiex pajjiżna ikun awtonomu fil-produzzjoni tal-enerġija. Fid-dawl ta' dan, l-intermedjarji finanzjarji għandhom l-irwol li jgwidaw lill-individwi u lill-kumpaniji biex jinvestu fi proġetti aktar ambjentalment sostenibbli. Għalet dan il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli waqt li kienet qed tindirizza konferenza internazzjonali organizzata mill-Università ta' Malta dwar in-negozju u l-ekonomija. Konferenza li qed tiffoka fuq l-irwol tal-industrija tal-assigurazzjoni fit-tibdil fil-klima u s-sostenibilità. Il-Ministru Dalli għamlet referenza għal flus li hemm imġemma f'istituzzjonijiet finanzjarji Maltin li ammontaw għas-somma rekord ta' 25 biljun euro. Żewġ terzi minnhom huma depożiti ta' ċittadini Maltin. Għalhekk dawn il-flus li minnhom in-nies qed jaqilgħu ftit li xejn interessi jistgħu minflok jiġu investiti baqal fi proġetti li jgħinu biex ikollna ambjent aktar sostenibbli. Il-Ministru Dalli aċċennata l-impenn tas-settur finanzjarju biex pajjiżna jimxi aktar il-qudiem lejn is-sostenibilità. Intermedjarji finanzjarji, inkluż ukoll insurers, nemmen li għandhom rwol importanti ħafna biex jgħinu anke flimkien mal-gvern, flimkien mal-privat, ħalli jigwidaw sew lill-individwi, però anke lill-kumpaniji jinvestu f'dawn li huma proġetti aktar ambjentalment sostenibbli. Illum, aktar minn qatt qabel qed nifhmu dwar l-importanza li nkomplu nkunu proattivi fis-settur tal-enerġija. Fil-fatt, quddiem il-kriżi tal-enerġija kkawżata mill-gwerra fil-lvant tal-Ewropa, Malta qed tkompli tinvesti biex l-isfidi tbiddilhom f'opportunitajiet u tħaffef aktar il-proċess ta' dekarbonizzazzjoni. Al kontrarju hemm pajjiżi oħrajn li reġgħu marru lura għal riżorsi li jħammġu bħal-faħam u żejt biex jiġġeneraw l-enerġija tagħhom. Il-Ministru Dalli temmet tajt li permezz ta' inċentivi fiskali individwi u anke kumpaniji jkunu jistgħu jagħmlu investiment ekoloġiku fost oħrajn fi green bonds. Il-Gvern tagħna l-policy tiegħu hija li minkejja dawn l-isfidi li għandna qudiemna, rridu li nħaffu il-pass biex immorru iktar lejn enerġija rinnovabbli u enerġija nadifa. U nemmen li dik hija triq il-qudiem għal pajjiż bħal tagħna fejn aqqas għandek ir-riżorsa naturali tal-enerġija li forsi għandhom pajjiżi oħra fejn jidħol żejt, fejn jidħol gass, eċetera. Nemmen li din hija triq il-qudiem għalina biex ikollna awtonomija fejn tidħol il-produzzjoni tal-enerġija, lura jkollok anki dik li tissejjaħ security of supply u naċċertaw ruħna li pajjiżna jkun miexi fit-triq tad-dekarbonizzazzjoni.